Kotba fil-but hija inizjattiva tal-edukatur Norman C. Borch u li permezz tagħha il-qari jista' jinfirex aktar fl-idejn b'aġġeġġi elettroniċi. It-tim tagħna ltaqa' ma' Norman sabiex jitkixxef aktar dwar din l-inizjattiva. Hemm żewġ fatturi partikolari li ħajruni nibda dan is-sit. Waħda minnhom il-fatt li għalkemm qed ikun hawn ħafna pubblikazzjonijiet issa stampati bil-Malti li hija xi ħaġa sabiħa fiha nnifisha, osservajt li xorta bħala materjal ta' qari fuq l-internet għadu ftit fqir. Allura ħsibt li din hija waħda mir-raġunijiet għalfejn għandi nibda dan is-sit. It-tieni fattur hu l-fatt li anki jekk hemm materjal fuq l-internet m'hemmx ħafna li hu b'xejn. Jiena nemmen li ċertu materjal, ċerti affarijiet, speċjalment għat-tfal, speċjalment għall-istudenti fejn tidħol l-edukazzjoni għandu jkun b'xejn ukoll. U ħsibt li għandi nuża ċertu materjal li jeżisti f'lingwi oħrajn fuq l-internet, speċjalment dak li jgħidulu l-public domain material li bil-Malti m'hawnx ħafna, u ħsibt li jiena nista' nieħu ftit minn dak il-materjal nadattah għal Malti u nofrih b'xejn fuq l-internet għal min ikun jista' jarah. Is-sit huwa kotba fil-but. L-idea hi li kif qed ngħid għandu jkun fuq l-internet, allura għandek materjali tista' taqrah jew fuq PC, jew fuq tablet, jew anki fuq smartphone. Oġġett li tista' tpoġġeh fil-but, għalhekk kotba fil-but. Huwa magħmul minn stejjer u adattamenti ta' romanzi klassiċi minn kulturi differenti. Jiġifieri għandek dawk l-adattamenti li ssib ħafna minnhom bl-Ingliż fil-ħwienet, imma ftit li xejn minnhom bil-Malti. U dan is-sit ħajprova jintroduċi dan il-materjal klassiku minn kulturi oħrajn bil-Malti. Il-website hija mqasma b'tali mod li għandek issib dawn il-kotba jew stejjer sewwa u bħalissa hemm xi 16-il wieħed lesti. Daw int malli tidħol fis-sit kemm tikklikja fuq il-qoxra tal-ktieb u tista' tibda taqrah minn hemmhekk. Huwa magħmul b'tali mod li t-test huwa kbir biżżejjed biex jinqara malajr. Il-test jista' ivarja l-pożizzjoni tiegħu skont l-iskrin li qed tuża, jekk hux PC jew jekk hux smartphone sewwa. Huwa magħmul ukoll b'tali mod li ma jdejjaqx ħafna l-għajn, anki il-kulur tal-background mhuwiex abjad, it-test mhuwiex bl-iswed, ħalli jgħin iktar, jiffaċilita iktar il-qari ukoll. Barra minn hekk hemm ukoll parti minnu fejn il-qarej jista' jabbona biex kull meta joħroġ ktieb, jiena noħroġ wieħed bejn wieħed ieħor kull xahar, wieħed kull xahar, xi kultant anki tnejn kull xahar, ikun jaf, nkun nista' nibgħat email lil dawn l-abbonati biex ikunu jafu li ħareġ il-ktieb li jmiss. Barra minn hekk ħaġa oħra li hemm fis-sit ukoll, il-qarejja jistgħu jissuġġerixxu xi storja jew xi ktieb li jixtiequ jaraw fuq is-sit. Jekk ikun possibbli nkun nista' nadatta, jiddependi mill-copyright ukoll naturalment. Imma jekk ikun possibbli nkun nista' nadatta, intellaħa fuq is-sit ukoll. Fil-fatt diġà kelli każijiet bħal dawn u qegħdin fuq is-sit. L-internet hija ħaġa importanti ħafna, speċjalment għal ġenerazzjonijiet li ġejjin, se tkun ħafna iktar importanti għalihom milli qatt kienet għalina. Allura jiena nemmen li bħala edukaturi u bħala ġenituri għandna neħdu l-aħjar minna di, għandna neħdu din l-opportunità biex nużawha kemm jista' jkun. Għalhekk naħseb li għandu jkun hemm materjal li jħeġġeġ lill-istudenti jaqraw iktar.
Speċjalment, per eżempju, qiegħed niftakar fil-reluctant readers jgħidulhom. Dawk il-qarejja li forsi jew għax ma jkunux entużjasta ħafna bil-qari tal-Malti, jew inkella x'tantu ma mitlu fil-aġġeġġi elettroniċi llum li ma jħarsux lejn ktieb. Allura għalfejn m'għandniex nużaw l-internet biex dan it-tip ta' materjali npoġġu hemmhekk u nippruvaw nħajruhom jaqraw ukoll. Għalhekk għandna huwa importanti ħafna li nagħmlu użu minn din it-teknoloġija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.